Illum nagħmlu l-festa ta' San Kastoru. San Kastoru huwa l-qaddis patrun tal-iskulturi. Kastoru, Claudio, Nikastratu u Sinforajn huma msejħa l-erba' martri inkurunati li kienu torturati u eżegwiti fl-Ungerija matul ir-renju ta' Dioklezzjan. Skont il-leġenda, huma kienu impjegati bħala skulturi f'Ġegoslovakkja u Dioklezzjan kien impressjonat ħafna bl-arti ta' Kastoru kif ukoll tal-iskultur sieħbu. Dioklezzjan ikkommissjonhom biex jagħmlu diversi skulturi li huma għamlu sodisfazzjon tagħhom. Iżda dawn imbagħad jirrifjutaw biex jikkommissjonaw statwa ta' Alla għaliex huma kienu insara. L-Imperatur aċċetta t-twemmin tagħhom imma qalilhom biex jagħtu sagrifiċċju wkoll lil Allat. Huma maċċettawx u waħlu sentenza ħabs. Uffiċjal ta' Dioklezzjan li kienu wkoll qed jipprova jikkonvinċihom biex jagħtu sagrifiċċju lil Allat miet mewta f'daqqa. Raba tiegħu akkużaw lil Kastoru u lil sħabu bil-mewt tiegħu. L-Imperatur tagħhom essigwixxhom. Huma ġew imsawta għall-mewt f'Ruma.